Però kwalità oħra eżistijaj illi dan is-saċerdot skont il-Papa Giovanni Paolo II għandu jkollu dejjem ispirat minn dillaqa bej Ġesu Żagħżugħani hija illi is-saċerdot irid ikun persuna illi jispira fiduċja. Irrid jispira fiduċja, ġifieri kieku dan iż-żagħżugħ ma kellux fiduċja fil-persuna ta' Ġesu, ma kienx se jmur isaqsih dwar mistoqsija daqshekk fundamentali. Is-salvazzjoni tiegħu se jiġri minn ħajtu fil-eternità. Għax kien jafdah seta jistaqsih u seta joqgħod fuq tweġiba li kien se jagħtih. Mhux biss li jkun aċċessibbli, mhux biss li jisma', imma s-saċerdot ikun persuna li tispira fiduċja. U din rridu nistaqsu anke bħala saċerdoti eżistijaj llum il-ġurnata. Kemm is-saċerdoti qed inkunu tassew fir-realtà, kif il-maġġoranza tas-saċerdoti huma fir-realtà eżistijaj. Persuni li inspiraw fiduċja fiż-żgħażagħ. Hekk li ħossuna verament li jistgħu jafdawna. Noqgħdu attenti mlejdu żgħażagħ ma jridux jafu, żgħażagħ ma jridux jisimgħu. All right, ġenerazzjoni żgħażugħa f'kull epoka hija żmien tal-avventura. Però meta żgħażagħ sabu saċerdoti ta' fiduċja kbira u Giovanni Paolo II jippreżenta għandna saċerdoti qaddisa, ma jsemmi ħadd partikolari, però jiġini f'moħħi San Ġwan Bosco. Iż-żgħażagħ iva għax setu jafdaw saċerdot qaddis, allura setu jafdawh anka bil-mistoqsijiet tagħhom, bil-problemi tagħhom, bid-diffikultajiet tagħhom. Ejjew bħala saċerdoti eżisti nagħmlu impenn li nkunu tassew persuni li nispiraw fiduċja. U kif inkunu persuni bħala saċerdoti li nispiraw fiduċja? L-istil tal-ħajja li aħna ngħixu, il-mod kif aħna nitkellmu, l-għażliet li aħna nagħmlu, l-imġiba tagħna kif inhija, il-mod kif nippreżentaw ruħna anke fl-ilbis tagħna. Li nkunu nies li ħaddieħor jista' jafdana. Jekk saċerdot jitlef il-fiduċja mhux biss taż-żgħażagħ imma tal-poplu, allura ma jistax jaqdi il-ministeru saċerdotali tiegħu. In-nies ħajmorru għand saċerdot li ma jafdawx fil-qrar pereżempju, le, min se jbati, mhux il-poplu Alla, mhux il-Knisja tkun qed tbati, araw ir-responsabilità li għandna fuqna aħna s-saċerdoti eżistijaj. Il-Papa Giovanni Paolo II komplit li kwalità oħra li kellu li Ġesu li tispira s-saċerdot fil-laqgħa tiegħu maż-żgħażagħ hija din. Mhux biss il-kapaċità li jisma' ma l-kapaċità anke li jwieġeb, il-kapaċità li Ġesu jagħti risposta. Ħafna żgħażagħ illum il-ġurnata eżistijaj għandhom ħafna mistoqsijiet. Xi drabi daw jistaqsuhom il-persuni li ma jistgħux jagħtuhom tweġiba jew jagħtuhom tweġiba ħażina. Daw il-persuni li jagħtuhom tweġiba ħażina ħafna drabi huma sħabhom żgħażagħ stess li qatt m'għandhomx il-maturità tal-ħajja, m'għandhomx l-esperjenza tal-ħajja. Dawk li jistaqsuhom ħafna drabi huma anke jekk ma jistaqsux mistoqsija diretta ma l-idoli tal-lum, jiġifieri fejn fin kantanti nies popolari li mhux bil-fors ikollhom ċerti valuri li huma umani u iktar valuri li huma nsara. Allura sistijaj żgħażagħ din ifittxu ma mhux kulħadd kapaċi jweġibhom fil-verità. Mhux jwieġeb dak li jixtuq jisimu, imma jwieġeb il-verità. U Giovanni Paolo II jgħidilna li Ġesu kien jagħtiha tweġiba. Niftakru f'dak li jgħidilna San Pietru, kunu dejjem lesti li tagħtu l-għala tal-fidi tama tal-fidi tagħkom, kunu qasti lesti li tagħtu tweġiba għal nies li jistaqsukom għaliex intom temnu. Jekk is-saċerdot li tikollu f'qalbu it-tweġiba għal mistoqsijiet fundamentali għal bniedem. Il-Papa Giovanni Paolo II insisti, ir-risposta li s-saċerdot li jagħti għal mistoqsijiet taż-żgħażagħ tittoħroġ mill-laqda tiegħu ma' Ġesu. Ċertament il-kwalifiki, ċertament il-tħejja akademika hija importanti fil-ħajja tas-saċerdot. Però jaktar fundamentali l-laqda tiegħu ma' Kristu. Għaliex il-mistoqsijiet fundamentali tal-bniedem ma joħorġux minn moħħu, joħorġu minn qalbu. Anke hija mistoqsija li tistaqsi għax inti persuna razzjonali, loġika, tirrifletti, tpoġġi domandi, però fir-realtà l-mistoqsija ma tqumx fl-intellett tiegħek. Mistoqsija tqum mill-qalb tiegħek. U allura tweġiba li s-saċerdoti li tjagħti hija tweġiba li toħroġ minn qalbu ma' qalbu fis-sens il-post fejn jammar Alla.
Għaliex huwa stess is-saċerdot huwa bniedem li diġà għamel dawk il-mistoqsijiet u sab ir-risposta tagħhom fi Kristu. Hija dik ir-risposta li s-saċerdot huwa mistenni li jagħti liż-żgħażagħ tal-lum. Ir-risposta vera li hija Ġesu u l-mistoqsijiet fundamentali kollha li żagħżugħ ikollu kif jista' jsibhom realizzati imwieġba fil-persuna ta' Ġesu. Mhux għal dak it-teologu, mhux għal dak ix-xjenzat, il-psikologu, soċjologu li trid, imma verament Ġesu li jimla qalb il-bniedem li għalinna jienu triq, jienu huwa l-verità, jienu huwa l-ħajja. Però biex is-saċerdot jagħti din it-tweġiba u biex iż-żagħżugħ jilqa' din it-tweġiba li s-saċerdot jagħti, Ġwanni Pawlu t-tieni jgħidilna li s-saċerdot bħal Ġesu irrid ikun bniedem kredibbli mela mhux biss li jispira fiduċja, imma bniedem ta' min jemnu. U ta' min jemnu għaliex jgħidilna l-Papa għaliex il-ħajja tiegħu taqbel ma' dak li jkun qed jgħid. Allura x-xhieda tas-saċerdoti hija ħafna importanti biex iż-żgħażagħ jemnu dak li s-saċerdot ikun qed jgħid. Inhu li s-saċerdot jipritka mod, jgħidilhom mod u mbagħad jaraw li ħajtu ma jgħix skont dak li jipritka. Allura tgħidilna l-Papa biex żgħażagħ jilqgħu t-tweġiba ta' saċerdot irid ikun saċerdot li hu kredibbli. U jgħidilna wkoll il-Papa mal-kredibilità s-saċerdot irid ikollu karatteristika oħra. Dik li l-Papa jsejħilha l-awtorità morali b'x'qed jifhem biha, mhix awtorità li s-saċerdot irid jimponi, irid jaħkem. Imma li s-saċerdot meta qed jitkellem mill-verità u l-verità li wrina Kristu b'ċerta awtorità, b'ċerta konvinzjoni li s-saċerdot stess irid ikollu. U s-saċerdot irid ikun persuna li jwassal il-verità u mhux l-opinjoni. Għaliex żagħżugħ li qed ifittex il-verità iktar jitħawwad jekk xi ħadd ipoġġilu opinjoni bħala verità. Fejna fien? Żagħżugħ li għadu f'mixja qed jistaqsi dwar pereżempju ir-relazzjonijiet għax hija waħda mill-mistoqsijiet kbar li żgħażagħ ikollhom. L-istabilità tar-relazzjoni, iż-żwieġ u l-istabilità taż-żwieġ. Jekk saċerdot għall-argument jaqbel mad-divorzju u huwa jagħti l-opinjoni tiegħu u mhux iwassal il-verità li wrina Ġesu u tallimna l-Knisja, allura dan is-saċerdot se jħawwat liż-żgħażagħ eżistijaj. Se jħawwat liż-żgħażagħ f'dik il-mixja li huma qegħdin jagħmlu mhux qed jorihom il-verità. L-istess fuq ħafna issues li llum il-ġurnata ħafna nies għandhom mistoqsijiet, però mhux biss in-nies ġenerali, iż-żgħażagħ mhux speċjali għax għadhom għaddejjin. Issues pereżempju fuq x'inhi l-verità tar-relazzjonijiet sesswali. X'inhi l-verità dwar l-orjentament sesswali tal-ħajja tal-bniedem. X'inhi l-verità dwar l-eutanasja, dwar l-abort. U ma kollha mistoqsijiet li żgħażagħ jistaqsu. U s-saċerdot huwa msejjaħ li jorihom il-verità li wrina Kristu, mhux opinjoni tiegħu anke jekk huwa stess għandu xi dubju fuqhom dawn l-affarijiet. U Ġwanni Pawlu t-tieni jagħmel stedina lis-saċerdoti li ma jibżawx illi jpoġġu sfida liż-żgħażagħ fit-tagħlim tagħhom. Ma jibżawx. Anka jekk iż-żgħażagħ jiġrilhom kif ġaralu iż-żagħżugħani quddiem Kristu mar b'qalbu sewda. Imma li kien se jmur b'qalbu sewda, Ġesu ma qatx għamillu lil ma jisfem biex joqgħod jieħu pjaċir dan iż-żagħżugħ. Ġesu urih il-verità x'inhi. Osserva l-kmandamenti, għallu ġan għamilha trid xi ħaġa iktar, mela jitlaq kollox biħġitek u hija warajja. Ġesu ma ddejjaqx ipoġġielu din l-isfida u sfida radikali. Ma niddejqux impoġġu l-isfida li l-verità titlob minna. Għax li npoġġu opinjoni bħala risposta bħala qasisin nistgħu nidru ħelwin, nistgħu nidru sbieħ, nistgħu nidru ma nafxiex. Imma meta nagħmlu dan eżistijej, inkunu qegħdin nittradixxu l-Vanġelu u nittradixxu l-kelma t'Alla, nittradixxu l-missjoni li tina l-Knisja. Jekk il-verità hija demanding, jekk il-verità iva titlob ħafna mill-bniedem, m'għandniex innaqsu l-standards għaliex il-bniedem forsi ma jridx jgħix għall-verità. Għandna nxandru għall-verità u nħalluha mbagħad taħdemija fil-qalb tan-nies. U ma nibżawx anke jekk żgħażagħ ma jilqgħux dil-verità mill-ewwel, ma ċertament dik il-verità tibqa' tħalli effett fil-qalb tagħhom f'ħinu u f'waqtu.
Il-Papa Giovanni Pawli II jgħid li f'dan id-dialogu bejn is-saċerdot u ż-żagħżugħ bħalma bejn Kristu u ż-żagħżugħ, is-saċerdot irid ikollu impenn personali. Ġesu jidħol hekk mod personali fil-ħajja ta' dan iż-żagħżugħ meta jmur ikellmu fil-Vanġelu. Però